Kull sena pazjenti tal-Unjoni Ewropea jibbenefikaw minn aktar minn 25 miljun trasfużjoni ta' dem mal-miljun ċiklu ta' riproduzzjoni medika assistita u aktar minn 35,000 stem cell transplants, primarjament għal każijiet ta' kanċer fid-dem. Fid-dawl ta' din l-informazzjoni, l-Kumitat tal-Membri Parlamentari Ewropej tal-Ambjent, Saħħa Pubblika u Sigurtà tal-Ikel adottaw regoli ġodda bilan li titjieb il-protezzjoni għaċ-ċittadini li jagħtu d-dem, replacement tissues jew ċelluli, kif ukoll għal dawk li jirċevuhom. Il-liġi proposta se tapplika għal kampjuni li jintużaw fit-trasfużjoni jew riproduzzjoni medika assistita. Filwaqt li membri parlamentari Ewropej enfasizzaw fuq iż-żieda ta' donazzjonijiet volontari, għaddejjin taħdidiet biex jingħata kumpens li donaturi ħajjin biss mingħajr ma tintuża għal skopijiet biex jiġu sfruttati persuni vulnerabbli. Dan bitnaqqis fit-taxxa u lif ta' kumpens fost l-oħrajn. L-Ewroparlamentari qed jisqu li għandu jkun hemm regoli stretti fuq ir-reklamar fosthom billi jkunu projbiti premji finanzjarji. L-istqarrija tkompli tgħid li għandha tkun is-salvagwardjata il-provvista u għalhekk pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea għandhom joħolqu pjanijiet u strateġiji apposta. F'dan ir-rigward il-Gvern Malti qed jinvesti bis-saħħa fuq dan il-qasam tant importanti għal pajjiżna, hekk kif b'investiment ambizzjuż ta' 30 miljun euro qed jinbena sit ta' ċentru ġdid tad-dem fuq medda ta' 4,150 metru kwadru ta' art. Dan il-proġett se jagħmilha possibbli li jiżdiedu servizzi offruti lil pazjenti Maltin u Għawċin fil-qasam tas-saħħa, speċjalment għal pazjenti li jkunu qed jieħdu l-kura għal kanċer. Ix-xogħol fuq dan il-proġett mistenni jkun lest fis-sena 2025.